Open Weekend fil-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana fit-23 u l-24 tal-Ulju. L-Udwa t-tajba nilqakom għal-qudisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Galia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ċelebraw flimkien din l-Ewkaristija, jitolbu l-mulej biex jaħfrinna ħtijietna ħalli nistgħu niċċelebraw kif jixtaq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li t-wassanna inti l-missir mulej ħnejna. Mulej ħnejna. Inti l-verità li t-mexxina lejn il-ġid Kristu ħnejna. Kristu ħnejna. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħnejna. Mulej ħnejna. Iħenna lina alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek. U kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fil-imħabba u nislu dejjem sal-aħħar fil-ħarsin tal-kmandamenti tiegħek. B'ibni Ġesu Kristu Sidna li għalla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għari mil-ktib tal-profeta Mikeja. Isimu mela, dan jgħid il-mulej, id-defendi ruħek u d-dim il-muntanji, ħalli l-għoljiet jisimu leħnek. Isimu muntanji, it-tilwima tal-mulej, iftħu id-nejkom sisin l-art, għax din it-tilwima tal-mulej mal-poplu tijaw. Ma' Izrael għandu xijajt, xamilt lekjena poplu tijaj, fiex dejjaqtek. Weġibni, għax jien tellajtek mill-art tal-Eġittu, fdejtek minn dar il-Jasar, jimbat qoddimek il-Mose, lill-Aron u l-Mirjam. Biex se nersaq qoddim il-mulej u nitbaxxa qoddim għall-għoli, se nersaq qoddimu b'sagrifiċċju tal-ħruq u boġġiela ta' sena, il-mulej se joġbuh l-eluf ta' mtaten u l-għaxrit ta' eluf ta' widan iż-żejt. Sen offrilu l-ibn il-kbir b'sagrifiċċju għad-nub tiegħi, sen għatih l-ewwel wild tiegħi, il-frott ta' ħdani għall-ħtijieti. Bniedem huwa wrik x'inhu tajjeb u x'tistenna minnek il-mulej, li tagħmel dak li hu ġust, li tħobb u tkun ħanin u li tkun nomli fl-imġiba tiegħek ma' Alla tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Ħajri l-Alla. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Flimkien, min jemxie bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Iġimu il-ħbibi qoddiemu li jagħmlu patt miegħi bis-sagrifiċċju u jħabru smewwiet il-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaq. Flimkien, min jemxie bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vitmi tiegħek maħruqa huma dejjem qoddiemi. Ma nixtieġ ebda oġolmin tiegħek jew gidin mill-imrieħel tiegħek flimkien min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xoftejk il-patt tiegħi int li toqgħod itwiddib u tixhed kliemi wara darek. Flimkien min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt fiket, forsi ħsibt li jiena bħalek, forsi issa l-sen ċanfrek
u da kollu qiegħed quddiemek. Min irod li sagrifiċċju ta' rattilħajr dan isebbaħni lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Flimkien, min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Illum la twebsux qalbkom, iżda jisimaw leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qarim il-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien xi ħut mill-kittieba u l-Fariżej qabdu qalu li Ġesu, Mgħallem, xtaqna kieku naraw sinjal minn għandek. Iżda huwa ġibhom sinjal iridu nisel ħażin u infidil, imma ebda sinjal ma jingħataluh li f'dak tal-profeta Ġona. Għax kif Ġona minn tliet ijiem u tliet tilieli f'żaqq il-ħuta, hekk ukoll bin il-bniedem qatt jagħmel tliet ijiem u tliet tilieli fil-qalba tal-art. Fjum il-ħaq in-nies ta' Ninwe qatt iqumu kontra dan in-nies li jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u waraw hawn min huwa aqwa minn Ġona hawnhekk. Fjum il-ħaq is-sultana tan-nofsinhar qatt iqumu teħodha kontra dan in-nies li tikkundannaħ għax jiġiet mit-truf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun u waraw aw min huwa aqwa minn Salamun hawnhekk. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mgħallem, xtaqna kieku naraw sinjal minn għandek. Din kienet it-talba li għamlu xi ħud mill-kittieba l-Fariżej, kif qrajna fl-Evanġelju skont San Matteo illum, talba li għamlu lil Ġesu. Għalbidu tidher isha talba pulita. Nixtiequ naraw sinjal. Imma r-reazzjoni ta' Ġesu hija reazzjoni ħarxa. Għax jgħid għalihom nisel ħażin u infidil. Għaliex din ir-reazzjoni qawwija ta' Ġesu? Ir-raġuni hi li dawn kienu mhux sinjal wieħed raw, kienu raw ħafna sinjali u kien kollu għal xejn għalihom baqgħu ma jemnux. Kienu raw il-Ġesu jifejja. Fil-fatt, fl-istess Vanġelu skont San Matteo ftit qabel, hemm dik il-ġrajja ta' wieħed li kien ama u mbikkem u maħkum minn xitan, Ġesu fejqu u beda dan jara u jitkellem. U l-Evanġelu jgħid in-nies li kien hemm staġbu. Imma il-Fariżej li kienu hemm ukoll raw qalu dan taf bis-saħħa ta' min qed jagħmel dawn il-mirakli bis-saħħa ta' Belzebu lill-prinċep ta' xjaten. Mhux biss m'hemmnux, imma qalu li dak li qed jagħmel qed jagħmlu bis-saħħa ta' xjaten. Jiġifieri insult ikbar minn hekk ma setgħux jagħmlulu. Għalhekk Ġesu jgħid nisel ħażin u infidil. Għax dawna websu qalbhom. Ma ridux jaraw u ma jaċċettawx. Fil-fatt jgħid Ġesu, jgħid min qatt jikkundanna l-dan nisel. Isemmi il-nies ta' Ninwe illi raw is-sinjal kien il-predikazzjoni ta' Ġona u ikkonvertew wara il-predikazzjoni ta' Ġona. U jsemmu wkoll is-sultana ta' nofsinhar illi s-sinjal għalija kien l-erf ta' Salamun ġiet mill-bogħod biex tisma l-erf ta' Salamun. Jgħid dawn qatt jikkundannaw il-dan in-nisel. Ma Ġesu f'din il-silta jagħmel ukoll ġbija interessanti għax juri li mhu l-aqwa sinjal mis-sinjali kollha. Iħabbar
il-qawmin tiegħu mill-mewt. Li kien għadhom ma seħħx hawnhekk, imma jħabbru permezz ta' xbija ta' Ġona jgħid kif Ġona me tliet jiem u tliet lieli fżaq il-ħuta mbagħad din besqitu l-barra fuq l-art. Hekk qatt jagħmel bnidem tliet jiem tliet lieli fil-qalba tal-art meta joqtluh u jitfnuh qegħduh ġo qabar, imma jqum rebbieħ jirbaħ il-mewt Kristu irxoxt. Dak ikun l-ikbar sinjal, aw ma femuhx, għax qed iħabbar xi ħaġa li qatt trid tiġi. Imma mbagħad wara li Ġesu qam mill-mewt fil-fatt femu li dak kien is-sinjal definittiv li fid-dawl tiegħu mbagħad jagħmlu sens is-sinjali l-oħra. Dan huwa messaġġ importanti għalina għaliex aħna nafu li mhu is-sinjal definittiv. Aħna nafu li hu l-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. U Ġesu jurina kemm huwa importanti li aħna nibqgħu nħarsu leħ Ġesu ħaj bħala l-ikbar sinjal u li ma nfittxux niġru wara sinjali oħra. Kultant jiġri dan anki fil-prattika tal-fidi tagħna illi jisna niġru wara dak li hu spettakolari, sensazzjonali, tiġri wara hemm u wara hemm xi ħaġa li qed tagħmel ħoss u ninsew l-ikbar sinjal li hu Ġesu ħaj. U fil-fatt ħallijunna s-sinjali l-kbir fl-Ewkaristija, x-l-Ewkaristija ħna niċċelebraw propju il-Ġesu ħaj, Ġesu li rebaħ il-mewt. U għalhekk li qed jgħidilna Ġesu huwa orbtu qalbkom ma' dan is-sinjal importanti l-hemm ħarsu illa li x'dan huwa s-sinjal definittiv. Ġesu ħaj, Ġesu li rebaħ il-mewt. Mirakli oħra jiġru kultant, imma ma nix noqogħdu nfittxu l-affarijiet li huma sensazzjonali, spettakolari, ishom hemm, ishom hemm l-iktar importanti tal-fidi tagħna. Jew nitolbu l-mulej illum li aħna qatt ma nwebsu qalbna bħal m'għamlu l-kittieb u l-Farisej imma nilqgħu is-sinjal li hu jagħtina Ġesu li huwa ħaj u speċjalment fl-Ewkaristija li ħallina propju biex tkun għalina l-ikbar sinjal tar-rebħa tiegħu li Ġesu ħaj u dejjem norbtu qalbna ma dak li hu l-aktar importanti ħalli ikunu illi imexxina f'ħajjitna. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja fl-imħabba tiegħu għalina. Kum mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għamel mulej li aħna dejjem nożżu is-sinjal definittiv li tajtna bil-qawmien tiegħek mill-mewt u aħna dejjem nimxu warajk inti li inti ħaj u li tagħti lilna l-ħajja. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li jinsabu waħedhom, anzjani waħedhom, jew inkella jgħixu ma' oħrajn imma jħossuhom waħedhom. Nitolbu mulej biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek u nitolbu speċjalment għal dawk il-pajjiżi bħal Ukraina postijiet oħra li qegħdin ibatu minħabba l-vjolenza u l-mibeda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew l-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħarjien biex inti tilqaħħom fi ħdanek tagħti l-faraġġ
lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmulek illum u żomna dejjem fi mħabtek bi Kristu sidra. Amen. Itolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejek is-sagrifiċċju u t-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti ġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li se joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddis dak ta' Abel. Biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej mis-sier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġel kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tasmewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tasmewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dużija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex mirrajħi bati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li kleħ il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sema tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr
għaxoġbok til-għana un uddimek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Spiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li niħdu sem mil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tana Charles, mal-Isqof Anton Mihi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u mal-Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamili magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla missieri tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-għoliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum ma tina llum. Aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnuħati għalina u la daħannix fit tiġrib iżdeħlisna minn deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħina lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħina lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li titħol taħt is-safti iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti
jina nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbehdu mill-imoddi tiegħu tagħtih ħajja ġdida bi Kristus jidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Wasalna fit-tmiem il-qudisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaw online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Nofru dan ir-rosarju għal dawk li huma waħedhom jew li iħossuhom waħedhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat talb tagħna. Dak it-twelli tal-lina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubidna ħarisna minnar tal-infern. U ġenera weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missiena li inti fis-semawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isdeħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, tlob għalina mitinbin,
issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, vi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, u mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, vi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, u mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, vi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, u mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, vi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, u mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, vi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, u mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna, u Ġesù għaffrina dubietna ħaristna min-nar tal-infern. Huġġana l-irwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlis għam id-deni. Amen. Sima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna, u Ġesù għaffrina dubietna ħaristna min-nar tal-infern. Huġġana l-irwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesù Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, mbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesù. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Maria, bi grazie memlija l-mulej miek, imbirkinti fosse nisan pere ki frotta ġuftijek, Ġesù. Addisa Mario Malla, tlopalina metembin, issa ufessijata l-mautana, Amen. Sima lik Maria, bi grazie memlija l-mulej miek, imbirkinti fosse nisan pere ki frotta ġuftijek, Ġesù. Addisa Mario Malla, tlopalina metembin, issa ufessijata l-mautana, Amen. Sima lik Maria, bi grazie memlija l-mulej miek, imbirkinti fosse nisan pere ki frotta ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, tlopalina metembin, issa ufessijata l-mautana, Amen. Sima lik Maria, bi grazie memlija l-mulej miek, imbirkinti fosse nisa, imbirkinti frotta ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, tlopalina metembin, issa ufessijata l-mautana, Amen. Sima lik Maria, bi grazie memlija l-mulej miek, imbirkinti fosse nisa, imbirkinti frotta ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, tlopalina metembin, issa ufessijata l-mautana, Amen. Sima lik Maria, bi grazie memlija l-mulej miek, imbirkinti fosse nisa, imbirkinti frotta ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, tlopalina metembin, issa ufessijata l-mautana, Amen. Sima lik Maria, bi grazie memlija l-mulej miek, imbirkinti fosse nisa, imbirkinti frotta ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, tlopalina metembin, issa ufessijata l-mautana, Amen. Sima lik Maria, bi grazie memlija l-mulej miek, imbirkinti fosse nisa, imbirkinti frotta ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, tlopalina metembin, issa ufessijata l-mautana, Amen. Sima lik Maria, bi grazie memlija l-mulej miek, imbirkinti fosse nisa, imbirkinti frotta ġuftijek, Ġesù. Addisa Maria Malla, tlopalina metembin, issa ufessijata l-mautana, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna, u Ġesù offrinna dobietna ħarisna minnha tal-infern. Hu ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesù fit-tempju. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema jekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fosse nisa u mbirek ifrotta ġuftijek Ġesù. Addisa Marija Malla, tlopalina metembin, issa ufissijata l-mautana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fosse nisa u mbirek ifrotta ġuftijek Ġesù. Addisa Marija Malla, tlopalina metembin, issa ufissijata l-mautana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fosse nisa u mbirek ifrotta ġuftijek Ġesù. Addisa Marija Malla, tlopalina metembin, issa ufissijata l-mautana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fosse nisa u mbirek ifrotta ġuftijek Ġesù. Addisa Marija Malla, tlopalina metembin, issa ufissijata l-mautana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fosse nisa u mbirek ifrotta ġuftijek Ġesù. Addisa Marija Malla, tlopalina metembin, issa ufissijata l-mautana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fosse nisa u mbirek ifrotta ġuftijek Ġesù. Addisa Marija Malla, tlopalina metembin, issa ufissijata l-mautana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fosse nisa u mbirek ifrotta ġuftijek Ġesù. Addisa Marija Malla, tlopalina metembin, issa ufissijata l-mautana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fosse nisa u mbirek ifrotta ġuftijek Ġesù. Addisa Marija Malla, tlopalina metembin, issa ufissijata l-mautana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fosse nisa u mbirek ifrotta ġuftijek Ġesù. Addisa Marija Malla, tlopalina metembin, issa ufissijata l-mautana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fosse nisa u mbirek ifrotta ġuftijek Ġesù. Addisa Marija Malla, tlopalina metembin, issa ufissijata l-mautana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesù offrinna dobietna ħarisna minnha tal-infern. Hu ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ
meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesù u wara tlettim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sat-ngħatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sieqa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sieqa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sieqa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sieqa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sieqa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sieqa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sieqa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sieqa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sieqa tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sieqa tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna, u Ġesù offrinna dobietna ħarisna minnha tal-infern. Hu ġenerali wieħed kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana slim għalik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turfnament il-Ġesù frott imbirek ta' ġuf tiegħek. O ħanina u pija ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fehma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi sat-ngħatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sieqa tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatjom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xibba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama.
Itlob għalina. Hom liżjed safja. Itlob għalina. Hom liżjed nadifa. Itlob għalina. Hom bla teba. Itlob għalina. Hom li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Hom tal-aġeb. Itlob għalina. Hom tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Hom ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Hom ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollu kseta. Itlob għalina. Xebba kollu knina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta Ġdida. Itlob għalina. Bib ta' Sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-Morda. Itlob għalina. Kien tal-Midinbin. Itlob għalina. Farax tal-Migranti. Itlob għalina. Farax tal-Imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-Insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarchi. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Vergini. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarium Qaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa u malla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusim id-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu għalna li tolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost it-tajja tas-sema itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan. U l-Ispirti ħżina l-oħra li jġġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li le kalla f'dalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawen bħala raġel adult. Om qaddes Giuseppe kum missira lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja ħnien l-kuraġġ. U ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paolo Messirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preca. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina blajeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-santan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq li jistaħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġel Qaddisin kollha tiegħu.